Il-mewt tas-sewwieq tal-mutur li tilef ħajtu fit-tmiem il-ġimgħa komplet iġġib magħha reazzjonijiet ferm ibsin u issa kien imiss il-grupp bl-isem The Two Wheels Foundation illi fuq Facebook esprima r-rabja u l-frustrazzjoni tiegħu wara traċedja li tilef ħajtu Dieter Vink illi kellu 54 sena. Vink miet f'Mater Dei jumejn wara li kraxxa bil-mutur tiegħu fi skip illi tħallit f'nofs ta' bypass San Pawl il-Baħar u li kienet hemm bla permess eżatt qabel ir-roundabout tax-Xemxija. S'issa għadu mhux ċar jekk il-pulizija ħadux xi tip ta' azzjoni dwar dan il-każ serju. L-Aqda qalet li xadina kien ikollha aktar sens ma tpoġġix ostaklu fi blind corner b'riskju għas-sewwieqa dan filwaqt li insistiet li din it-traċedja turi kif l-infrastruttura tinsab f'idejn nies injoranti u primittivi. The Two Wheels Foundation irrimarkat kif pajjiżna spiċċajna lanqas biss nirreaġixxu għal sitwazzjonijiet traġiċi bħal dawn u saqsiet jekk issa u ser jintefa' kollox taħt it-tapit.